Fil-programm disset spikka l-mod kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil baqa' jiddefendi lill-eks Ministri Austin Gatt u Giovanna De Bono. Quddiem akkużi serji minn whistleblower dwar skema ta' xogħol fil-privat imħallsa minn flus il-Gvern, Busuttil qed jagħżel li jemmen lil Giovanna De Bono. Kull deċiżjoni. Sakemm ikun hemm l-eżitu kellek tissospendi Giovanna De Bono? Le, għaliex hi ċaħdet kategorikament. Tul il-programm Simon Busuttil tkellem ħafna dwar l-istandards fil-politika. Iżda meta affaċċjat bit-test joqgħod lura milli jieħu deċiżjoni. Tiegħek, jekk jirriżulta li kienu hekk, x'tistenna minn Giovanna De Bono? Nistennew l-eżitu tal-investigazzjoni u naħduha minn hemm. Dan għax meta f'xi kontroversja jew skandlu jkun hemm membri tal-kabinett fi żmien li hu kien viċi kap, Simon Busuttil juża kejl differenti. Din hija l-istess. Ma anke mal-Mallija ċaħat kategorikament imma intom li għandu jirriżenja jew u ngħidlek għalfejn u ngħidlek titlesta l-inkjesta u l-investigazzjoni. Imma attent Reno, illi ma tħallatx il-ħass mal-qarabali biex niftehmu. Skont Simon Busuttil il-każ ta' Giovanna De Bono qed jintuża mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Imma ejja ngħidwa kif inhi, x'qed jipprova jagħmel il-Prim Ministru hemm? Qed jipprova jiddefja l-attenzjoni tiegħek u tan-nies li qegħdin isegun. Iddefenda wkoll l-Austin Gatt brabta mal-kont li kellu l-Iżvizzera u li jagħmel żmien ma jiddikjaraħx. Mbagħad meta kellek l-Austin Gatt li qal fil-UBS kellu fil-UBS mhix fi Swiss Leaks fil-UBS Bank. X'għamilt fuq il-każ inti? Każ kompletament differenti. Iffaċċjat bl-argument tal-Prim Ministru dwar għaliex Gvern Nazzjonalista qatt ma talab l-informazzjoni dwar Swiss Leaks, Busuttil kellu biss din it-tweġiba. Għax din mistoqsija stupida daqsa qatt trid tinħoloq. Simon Busuttil allega li fil-ftehim tal-Caffè Premier hemm il-korruzzjoni. Iżda meta mitlub jgħid jekk hux lest jieħu l-każ għand l-awtoritajiet kompetenti, indika li ma jridx. Jekk trid nagħmlu politika bis-serjetà, ma tħoss li jekk għandek suspett fundat ta' korruzzjoni kellek tirreferi l-każ lill kummissjoni kontra l-Korruzzjoni, għall-ewwel darba lill-Kummissjoni għandek rappreżentanti u tiegħek innominat minnek ukoll. Sewwa. Hawn rapport tal-Awditur Ġenerali. Simon Busuttil iddikjara wkoll id-determinazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-11 ta' April. Aħna rridu nkunu determinati illi din l-isfida nidħlu għaliha, niġġielduha biex nġibu l-aħjar riżultat għall-partit f'dan l-istadju.